Numru ta' deputati tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista jħossuhom komdi li l-eks deputat u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi qed jerġa' jimmilita u jinfluwenza d-deċiżjonijiet tal-partit u anke tal-kap Alex Burch. Fl-attività tiegħu il-ħadd filgħodu l-kap tal-PN stess ikkonferma dak li kien ħabar il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament li se jkollu laqgħa ma' dan l-esponent ewlieni tal-establishment nazzjonalista. Ħadd ma ħajmexxini min imnieħri u dak il-persuna illi semma il-Prim Ministru ħaniltaqa' dal-waqt miegħu. Brabta ma' dan One News staqsa li deputati nazzjonalisti barra l-Parlament jekk iħossuhom xkomdi li flok ikunu huma li jieħdu jiffurmaw ċerti deċiżjonijiet hemm Jason Azzopardi li għadu jiddetta l-aġenda tal-partit. Minkejja dan ir-risposta komuni tagħhom kienet l-huma komdi bih għax jemmnu li għad għandu kontribuzzjati. Ewlieni fost dawn kien id-deputat Justin Xkembri li qalilna hekk. Komdu li Jason Azzopardi mill-ġdid qed jinfluwenza id-deċiżjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Dak qed tajdu inti li qiegħed jinfluwenza. Għandu laqas skedata il-kap tal-Oppożizzjoni miegħu. Aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem konna komdi. Komdu bi Alla. Konna komdi naħdmu ma' kull min jista' jagħti sehmu lill-Partit Nazzjonalista. Anke il-persuna jinsab ħati diversi drabi ta' misinformazzjoni. Ġibtek diġà grazzi. Sa dan it-tant id-deputat Ivan Castillo konferma hu stess li l-persuna li se jiltaqa' miegħu il-kap nazzjonalista fil-jiem li ġejjin mhu ħadd ħlief Jason Azzopardi. Jason Azzopardi kif qal tant tajjeb il-bieraħ il-kap għandu laqgħa miegħu. Komdi wkoll bl-involviment ta' Azzopardi kien hemm id-deputati Graziella Gallia u Charles Azzopardi li sostnew li huma komdi jisimgħu lil kulħadd, anka lil Jason Azzopardi. Inti komda onorevoli Jason Azzopardi? Komda inti? Kif qallek il-kollega aħna lesti nisimgħu minn kulħadd. Aħna lesti li nisimgħu minn kulħadd. Min-naħa tiegħu Beppe Fenekadami qalilna hekk brabta mal-involviment ta' Jason Azzopardi. Jidher li Jason Azzopardi jikkorakow ħafna. Biex żgur ma tirrispondix lil One News id-deputata Eve Borg Bonello, lanqas biss ħallit lil ġurnalist jagħmlilha l-mistoqsija u telqet tiġri ġewwa fil-binja tal-Parlament. Insellem lek onorevoli għandi mistoqsijek ma jimpurtax. B'differenza l-kollegi sħabu Ivan J. Bartolo ta' 6 PM kellu opinjoni differenti u f'botta ċara kontra Jason Azzopardi sostna li hu jittollera lil kulħadd. Immissa kulħadd irid jerfa' id-deċiżjonijiet ta' emilu. Issa mbagħad kulħadd irid jieħu ħsieb emilu fil-ħajja.